u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 ta' filgħaxija u d-diesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Fl-isem tal-Missieru tal-Eben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil. Billa ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuġġieħ. Irroddu lek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħidlu bit-tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħidlu bit-tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int li ma titirx battinna d-dawl tiegħek u keċċejt id-dlamijiet tad-dinja. Ixħed fuqna ħars taslim biex nagħtu tifħir xieraq li twelid tal-għaġeb ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk nżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jien naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu u giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Dan narfu li aħna fih. Min jgħid li qiegħed jammar fih, jeħtieġ li hu jgħix kif għexu stess. Eżis, minix nikbilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kellkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim il-kelma li intom smajtu. Madanakollu kmandament ġdid qiegħed nikbilkom. Għas-seħħ tas-sew fi Kristu u fikom. Għax id-dlam għadda u d-dawl tas-sew ġa qiegħed jiddi.
Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobot il-ħuħ għadu fid-dlam sa issa. Min iħobb il-ħuħ jammar fid-dawl u fih ma hemm ebda tfixkil. Iżda min jobot il-ħuħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn hu sejjer, għax id-dlam għamilu għajnejh. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Nejdu flimkien ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, flimkien ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħabru minn jum għal-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Jaħwe hu li jagħmel is-smewiet, ġmielu sebħ huma qudiemu, qawwa u żbuħija fis-santwarju tiegħu, flimkien ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Wara li għal-ilhom iż-żmien għal purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamim jew par bċieċen kif jingħatu ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemme kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu la ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u laqgħu fuq dirajh, bierek lill-Alla u qal: Issa, o Sid, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi slim skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt tal-popli kollha. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tal-Evanġelu jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-kobor ta' din il-festa li qegħdin niċċelebraw, u qed ngħid niċċelebraw mhux iċċelebrajna, u issa ngħid għalfejn, nistgħu nifhmuh jekk nifhmu l-liturġija li tippreżentalna il-Knisja f'dawn il-jiem. Wara l-bidu tas-sena liturġika bdew l-Avvent, żmien ta' stennija, ismu miegħu, ma mbagħad nidħlu fi żmien importanti, in-novena tal-miliet
fejn rridu nitħejjew bisħieħ għall-akbar ġrajja li ġrat fl-istorja tal-umanità. Alla, ħalliq tal-univers, jiċċekken u jsir daqsxejn ta' tarbija. Is-Salvatur tant mistenni, il-Ħellies tant imħabbar mill-profeti, jitwieled fraġli, debboli, tarbija, isir bniedem bħali u bħalek. Is-Salvatur mistenni mill-politiċi biex jeħlisom mill-ħakkiema, mill-ġusti bħalma naqraw fl-Evanġelju tal-lum meta jagħmel riferiment għal Xmun, raġel ġustu tajjeb. L-istennija tal-Messija kienet għal faraġġ ta' Iżrael. Jitwieled daqsxejn ta' tarbija. Is-Salvatur li jkollu jiġi salvat. Misteru dan. Bħalmu misteru kif Alla sit tal-ħolqien kollu ħallieq tal-univers jażel illi jsir bħali f'kollox minn barra dnub. Don u misteru kbir. U din hija prova il-bieraħ inserta l-ħadd ta' xkieku ċelebrajna il-festa tal-Innoċenti Martri, imma ċelebrajna il-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Ġuseppi, imma l-festa tal-Innoċenti Martri hija il-prova assoluta ta' kemm dan Alla iċċekken. Dak li ġie biex jeħlisna kellu jinħeles hu stess mill-bnedmin. Għalhekk kbira din il-festa li qegħdin nagħmlu, festa li wkoll għandha l-ottava. Dawk it-8 ijiem wara l-25 ta' Diċembru illum jaħbad il-5 jum ta' din l-ottava tal-milied li l-Knisja toffrilna biex naraw il-kobor ta' dan il-misteru, ta' dan l-att li Alla oġbu ifassal u jattwa għalina li jsir bniedem bħalna. Il-kobor ta' dan l-att, il-kobor ta' din il-ġrajja kbira ma jistax jiġi ċelebrat ġurnata waħda u l-Knisja tqis dawn it-8 ijiem din l-ottava daqs li kieku għadna fil-jum tal-milied. Għalhekk anke fil-liturġija għadna f'dawn il-jiem minkejja li fost il-ġimgħa ngħidu l-glorja, għaliex daqs li kieku għadna qegħdin niċċelebraw illum it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Nifhmu ħuti il-kobor ta' dan li qegħdin niċċelebraw. Alla li għalija l-ewwel wieħed, għalik u għal kulħadd jiċċekken u jsir fraġli tant li jkollu bżonn l-għajnuna tiegħi bħala bniedem. Sab l-għajnuna tal-missier putattiv tiegħu Ġuseppi illi jobda kull kmand li ingħatalu jaċċetta lil Marija, jaħrab lejn l-Eġittu, jerġa' lura lejn daru. Sottomissjoni assoluta għar-rida ta' Alla. Ejjew ħuti, nirriflettu fuq dan il-misteru imma wkoll rigal don kbir li tagħna Alla meta għażel li jsir wieħed bħalna.
خوتي أزيز، يوم جديد فات علينا. والكل ندراو للموليش اللوم داول جديد ملا الدنيا تياو. بالفرق تا قلبنا وفرداون التلبت تانا وقت لنتنو تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. بيش الإنسارة يعيشوا بمبن الكماندامنت المحبة ويكبروا في الفيدة تاعهم في كريستو السالفاتور تالبندمين كلها. نطلبوا تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. بيش البندمين اللي يعيشوا في دلاميات تالإيغويزم والمبادة ينتربكوا من الدول تالمجية تالمولاي جسو البرنشيب تالباتشي. نطلبوا تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. بيجبيرك للأميات كلها بالانترجسيون تالأم فيرجن ماريا وتقدسهم في الفوكاسيون تاعهم. نطلبوا تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. بيش احنا الكل نتجيلدوا كونترا دروب اللي يزمنا معلوقين فينا انفسنا وما يحلنيش نفتحوا على المحبة الأهوى. نطلبوا تفرح الأرض كلها بالمجية تياك مولاي. مصير قديس ابنك جيسو كريستو جي يزورنا في الهنينة كبيرة تياك. خنعيشوا الكماندامنت المحبة ونمشوا في الدولة زيارة تياك بيش الازستنسا تاعنا تكون كل كمية اوفرتا ليلك لتعيشوا السلطان على ديم تديم. آمين. اطلبوا هوتي بيش دان الساكريفيتشيو تاعكم يكون يوجب لله المثليس تا كلش. من ايديك الساكريفيتشيو التفخير والجلوريا تا اسمه ارختيجيت تانا وتا كنيسيا مقدسة كلها تيو. الأمولي داون الأوفرتي تانا اللي بيوم نعملوا مياك بدلة جلوريوزا. أش وقت اللي احنا نفرولك من الفروت اللي تايتنا انت تاتينا ليلك نفسك بكريستو سيدنا. آمين. المولي معكم ومياكو كل. نرفع قلوبنا الفوق. نرفعو ملين المولي. نزو حال المولي الله تانا. اكسوا وشيرا. سوا وشيرا تسو مولي مصر قديس. الله تديم لستكلش. طيب وتجيتا السلفاتسيون تانا لديم كلهم كين نردو لك خير. أش بالمستيرو تالفيرك معمول بنيدم راينا دول جديد مدياتيك. اكلي احنا ونعرفوا لله في صورة اللي نراو بيه نجبدو بش نحبوا داك لسه ما نراوش. عليك مالانجلو ومالاركانجلي ماتروني وما الدوميناتسيونيات مالتا كلها تالزلشت تالسما انتنو لنو تالجلوريا تيك ونايدولك بلا يدا. قديس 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 مولاي الله تالزلشتي اسماويت الارض مملية بالجلوريا تيك وصلنا في لولي تاسماويت امبيرك من جاي في سام المولاي وصلنا في لولي تاسماويت. قديس تسو انت مولاي انت اللي انت كل دوسية قدس عليك نطلبك دولة اوفرتي بالبركة الاسبيرتو تياك بيش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جيسو كريستو. لمتى كن سريناتا بيش من راهباتها الخبز رت الخير قسم تعال الدشيب تيا وقال هودوا وكولوا الكل من دانه أجدان وجسمي لي نعتا عليكم.
Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat-tilħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xereta għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Orrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Ġewl qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Alla Marija, mar-reġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fih biberja miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. U dejjem nitolbu kif għallimna ordna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebolna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub. U mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Għatina nitolbu Alla li tista' kollox, li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegħuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija u d-diesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna, elesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fin-nadnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħna tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha ssir omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif issemmek da fl-art. Għafrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix it-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Leben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fil-nadnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rweħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Qed misteru meta Sittna Marija marret iżżul il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġsalt nagħtek ikolli trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Leben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jom,
Għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li wreħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Telet misteru Sidna Ġesu Kristu twieled fil-għar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil menuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwe kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tagħna tiegħek. Ir-Raba Misteru Sitna Marija u San Ġusepp jippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil menuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak,
بركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروض تلجف تياك جسو. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. سلم عليك ماريا بالجراتسيا مليا المليمية بركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروض تلجف تياك جسو. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. سلم عليك ماريا بالجراتسيا مليا المليمية بركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروض تلجف تياك جسو. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria al Messie اللي بنو السبيرتو سانتو. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Maria Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma t-taltana ġesu li tullet għalina rrit ikun li bentijek bħalna. O ġesu tijak fil-nadnubiet naħrisna minn nar tal-infern u l-ġenna li ura kolla, specialment il-dawk li aktar għandhom bżon tal-ħniena tijek. Tħamis misteru, ta' Sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu u wara 3 tijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fi smewiet jitqaddes ismek tisalnatek, ikolli tritint kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Addisa Marijom Malla Tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-intijom, għalik jisma t-talbtana Ġesu li tulet għalina u rridu kun bnidem bħalna. O Ġesu tija frinna d-nubiet naħrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla specialment l-dawk li aktar għandhom bżon taħna tijak. Slim għalik sultana, tal-ħniena ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu għali xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolf u f'dana l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnin tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fi smewiet jitqaddes ismek tisaltnatek ikolli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak.
بركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier lill-Liban u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Henna Alla. lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinta qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnislemna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana ntella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bitta Henna d-dinja. lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija li l-ek Alla f'dalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kum missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodat Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Nitolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.